Fl-aħħar sigħat f'pajjiżna kellna każ wieħed ġdid ta' coronavirus wara li saru madwar 800 test. Skont il-Ministeru tas-Saħħa il-każ ġdid li nstab ma jafux minn fejn ġie u ma kellux is-sintomi. Kien konfermat li żewġ persuni oħra fiequ mill-coronavirus. Bekk il-każijiet attivi issa niżlu għal 9 u r-rata ta' trasmissjoni tal-virus bħalissa hija f'livell kważi negliġibbli. Il-total ta' każijiet pożittivi li kellna f'pajjiżna sa issa huwa ta' 674, bit-total ta' persuni li fiequ minn din l-imxija huwa ta' 656. Minkejja li l-R-factor niżel ħafna u baqa' stabbli anke wara li fetaħ l-ajruport, huwa ċar li l-virus għadu fostna, tantu hekk l-awtoritajiet tas-saħħa qed jappellaw lil pubbliku biex fil-ħwienet jintlibsu il-maskri protettivi. Dawn il-maskri għandhom jintlibsu wkoll minn dawk il-persuni li se jaqsmu il-fliegu bejn Malta u Għawdex permezz tal-GoZo Channel. Intant it-tmexxija ta' San Vincenz de Paul ħabbret li minn nhar it-tnejn 13 ta' Lulju se jinfetħu l-bibien ta' swali ta' San Vincenz għal viżitaturi bl-appuntament. Iżjarat se jsiru bejn l-10:30 ta' filgħodu u nofsinhar u bejn l-4 ta' wara nofsinhar u s-7 ta' filgħaxija u jridu jsiru bl-appuntament mal-Customer Care ta' San Vincenz. F'istqarrija intqal li din id-deċiżjoni ttieħdet għaliex is-sitwazzjoni tal-coronavirus fi swali ġiet ikkontrollata b'mod effettiv. Intqal ukoll li l-operat li bih se jitmexxew dawn iż-żjarat mill-qraba u l-ħbieb tal-anzjani ġie diskuss u maqbul mal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika.